u allura l-għaġna tagħna hija dgħajfa u allura hija ħaġa tajba illi fis-soċjetà tagħna in-nazzjon tagħna jipprovdilna wkoll il-mezzi biex nikkoreġu lil nfusna u nippruvaw inkomplu nikbru. Apprezzajt ħafna il-laqgħa sabiħa illi kelli dolodu sew mill-awtoritajiet ċivili, sew mid-direzzjoni, kif ukoll mill-istaff, mill-uffiċjali li qegħdin b'din il-faċilità korrettiva. Kienet laqgħa illi li mlietni b'ħafna kuraġġ. Minkejja kollox, indunajt li fajnejhom rieda xewqa itejbu lilhom infushom jikkontribwixxu għas-soċjetà. Qabel tlaqt minn Ruma kelli laqgħa mal-Papa wettlu illi kont ġej nagħmel din iż-żjara għalli espressament biex inwassal il-barka tiegħu lil din id-dar. Illum hija ġurnata importanti, mhux biss għalija, mhux biss għal-ħaddiema tal-Aġenzija Servizzi Korrettivi, iżda wkoll għal dawk ir-residenti li jgħixu ġewwa l-faċilità korrettiva ta' Koldin. Fejn flimkien kellna ċans li mhux biss nilqgħu fostna il-Kardinal Mario Grech, iżda wkoll li nisimgħu qudiesa flimkien u anke kien hemm iċ-ċans li dawn il-persuni, il-priġunieri, li jiltaqgħu u jitkellmu mal-Kardinal Mario Grech. Kena ċans ukoll li nitkellmu fuq ix-xogħol li qed isir ġewwa din il-faċilità u kif ukoll kif biħsiebna anke nkomplu ntejbu.